xi qabelkom ħalli Merħba dan huwa shooter tal-lum u llum ħan nitkellmu fuq affarijiet second hand. U jekk tkunu tafu xi ħaġa ibatulna. Fil-fatt jiena l-okkażjoni jilbistu dil-ħudi li għandi issa kważi 18 sena ta' mhux xajta, qed tara? Għax jiena il-ħwejjeġ ma nafx int m'għandhom valur sentimentali għalija, ma nkunx irid narmihom. Ejja, laqqas jienta. Għax jiena jiġbuni ħafna l-affarijiet antiki. Ejwa. Issa jasra li kieku ħarist lej il-mera. Kont induna b'affarijiet antiki. Jien? Ijaf antipatkum. Mela, se nagħmlu llum, ħanaraw dil-biċċa xogħol ta' second hand jekk tapplikax għal kollox. Jiġifieri bħalissa vera moda dak li huwa thrift clothing tajjeb, jiġifieri jkunu second hand. Imma l-Maltin nara ftit għadna lura fej pajjiżi oħra f'dawn l-affarijiet. Fil-fatt jiena għamilt esperiment żgħir, inżilt sa fuq il-monti ta' Żebbuġ u hemmhekk provajt imbieħ liezet second hand. Araw. Armat fuq il-monti ma' sħabi hawnhekk tajjeb u ġib daqsxejn liezet ta' taħt second hand. Għanaraw in-nies jitħajru xixtru liezet ta' taħt second hand. Għandek liezet ta' taħt second hand. Tħajjar għal wieħed. Le, grazzi. Imma għaliex? Għax hemm xabsej. Ta' wara l-elezzjoni kien. Ejja. Għandu tebba ma nafx x'inhi u imma l-bqija titħajjar. Le, ta' Le, ħwejjex, le, jew ġedda jew xejn. Għal sitt ta' taħt. Qalbi jew le. Second hand ma tixjiex. Ħwejjex, dejjaq tilbishom? Le, xiej. Karozza, eżempju. Imma mhux il-żet ta' taħt. Li ta' taħt le. X'tixxi second Karozza, hand? per eżempju, nixtri. Toħodha. Mhux xorta allura ngħid ħwejjeġ u karozza. Le, żgur biex xorta, xorta kif xorta. Xuxej, second hand. Aħna ngieret. Second hand mhux fuq l-affarijiet imma bħal karozzi u għodda dawk biss. Dawk biss, ibqija ħwejjeġ ma tasalx. Ma nixxix. Imma għax tant nies ma tafx minnu. Jekk trid nitkixxif lek ta' minnu wara le. Kull mandu dittebaw ma nafx x'inhi. Ma jilbishomx minn dawk il-puliti tiegħek. Issa da li ġralu għandu teba żgħira, ma l-bqija ma nafx għamel. Karozza kważi. Wejjeġ le ma. Biħaw barra, l-bqija. Naħseb dak ta' nanna tiegħi. Ħajsa jkun ħattura dħalt il-dar. Qas wieħed imġiddem ma bet. Senjur il-ġurnata tiegħi fuq il-monti ta' Żebbuġ salaqgħu u konkludejt li l-Maltin mhumiex daqshekk favur is-second hand, għalmenu fejn jitlu l-liezet ta' taħt. Il-veru għandek biex tiftaħar, Isma' ma bet xejn, imma jekk xi ħadd huwa interessata xi wieħed minnhom tistgħu tibatuli b'mod personali u jien naqdikom. Free delivery wkoll għall-Black Friday. Ejja. Aħna nafu xi ħadd li tista' tgħidx ħajtu kollha hekk. Xiex, second hand? Ejja naraw. Mela jien nisimni Duncan, Xiberras, għandi 37. Da xogħol konna nagħmlu 8 sin ilu, mbagħad bdejt naħdem bħala prop master, imma ġajt nagħmel restorations u hekk. In-nies ma jdejqux l-oġġett ikun użat. Hawn nies li jdejqu, imma t'għandek oġġett u restaurajtu taf kif. Isek ġaj ġibtu njama u mbagħad terġa' tieħħajja ġdida, ġifieri l-ebda traċċi mhu jkollu tal-bniedem li kellu li kien għandu qabel. Ġieli toqgħod taħseb x'inhi l-istorja wara kull oġġett li takkwista. Meta nkun qed nagħmlu l-oġġett, dejjem nibda naħseb min għamlu. Li ma kien l-aħjar akkwist li qatt għamilt. Kont akkustajt buro kbir li llum il-ġurnata jiswa l-flus. Kif tgħin l-ambjent din it-tip ta' ħajja? L-ewwel nies aħna pajjiż żgħir, ma naħsibx għandna ħafna fejn nagħlmu. Meta ħaġa terġa' tirranġaħħa jew tbieħha terġa' ġieli beħħejt, naqqas mill-affarijiet li ntremew. Fl-antik konna insewu l-oġġett illum armi u xtri ġdid. Vera, anka xkultant biex issewwi tiġi salsa ora mill-ħuta. Imma lija misna nimpenjaw rwieħna biex oġġett qabel narmuh nippruvaw naħsbu 50 affarijiet nistgħu nagħmlu bih.
U ekku propjament ħantukom xi eżempji għal dak xi idejat x'tistgħu tagħmlu intom. Toġobni, toġobni. Tajjeb, eżempju, dik li talaq il-ħobs, dik il-biċċa plastik. Li talaq il-ħobs. Ara daqxie x'tista' tagħmel biha, Kemmi tajba di, proset. U toothbrush wara li tispiċċa. Fli xorta tista' tuża biex taħsel wara tas-sinkijiet, hekk toqtorok. Taf li jien għandi toothbrush eżatt bħal dik li urejt. Ija. Eżatt imma. U anka dik il-kalzetta farradija waħedek tispiċċa fl-arja. Tista' timsaħ il-blinds biha. Jiena għandi kalzetta eżatt bħal dik li urejtu, ma kienux farrada, imma eżatt bħala. U konta fli anka raġel tista' teħles minnu, tista' twekkeħ il-ħaddieħor. Zom waħda, dak jien. Eżatt, niltaqgħu għada ħin. Ġewwa likom. Sakemm ma jixtrunix.